Antonella Bella jsalmilkom u jagħtikom meħba l-programm numru 111 mis-sensiela Botta u Risposta. It-tnejn filgħaxija appuntamenti ieħor flimkien mat-tim tal-Kamra Sportiva l dak li huwa il-programma di punta tan-netwerk tagħna. Qabel ma nibdew bħas-soltu żewġ affarijiet, infakkarkom li kull min jixtieq jintervjeni matul dan il-programm jista' jagħmel dan fis-sezzjoni tal-kummenti illi għandna miftuħa għalikom biex hemmhekk ukoll tkunu tistgħu tgħidu tagħkom flimkien mal-mistednin se jkollna matul il-programm u ukoll l-introduzzjoni tal-programm tagħna tal-lum fejn flimkien ma' Janika Rapinet se naraw naqra x'inhuma t-temi prinċipali tal-programm tal-lejla. Janika fidejk. Temi ewlenin għal-programm tal-lejla. Wonijiet deċiżiv għall-Inter fl-Olimpiko. L-ewwel sinjali ta' maltemp għal Arne Slot Fenfield. Ftit nifs għal United ġewwa Anfield. Grazzi wkoll lilek Janika, nfakkurkom ukoll li llum se jkun hemm żewġ logħbiet għaddejjin, waħda li diġà qed taraw aġġornament fuqha Cremonese Udinese mis-Serje A u wkoll fid-disa ser ikollna l-logħba bejn West Ham United u Brentford. Dawn huma l-logħbiet illi matul il-programm tal-lejla sejrin inkunu qegħdin naġġornawkom fuqhom. Mela, l-ewwel argument li ħniddiskutu l-lejla huwa il-kampjonat Taljan tas-Serje A. U miegħi biex niddiskutu f'dina l-ewwel parti tal-programm għajja ngħidu għandna żewġ personalitajiet illi huma magħrufa wkoll huma parti essenzjali wkoll mit-tim tal-Kamra Sportiva. Karl Parnejs l-ewwel nett insellimlek Karl. Insemmi il-YouTubers kollha li jsegwuna u nagħtihom is-serata tajba. U il-persuna l-oħra qed intaraw illum ħanamel naqra ta' introduzzjoni differenti għalih. Mela, aħna kif tafu għandna ċetta l-preżentaturi ta' Botta u Risposta u il-bira filgħaxija l-burdati kienu differenti. Min kellu geddumu nervi salar ta' xil-McLaren tilfu telliqa oħra u qed jirriskjaw li tilfu l-kampjonat u minn bħal Joseph Magri li l-bira filgħaxija fil-11 ħareġ bis-sima kif jgħidu Taljani, un sorriso 32 denti jikdbilna kapolista. Nselmulek Joseph l-ewwel net. Sellimlek Antonello nsellem isih Bikar. Mela, qabel ma nibdew, ħalli nagħtu naqra ħarsa lejn ir-riżultati li kellna fit-tmiem il-ġimgħa kif ukoll il-klassifika li għandna bħalissa. Anku wkoll blajnuna kif qegħdin taraw tal-grafika. Atalanta xejn, Lazio xejn, Cagliari xejn, Bologna 2, Como 2, Juventus xejn, Cremonese Udinese li qed tintlab bħalissa il-Cremonese qegħdin minn fuq bl-iskor ta' weħeb xejn, Genova xejn, Parma xejn, Lecce xejn, Sassuolo xejn, Milan 2, Fiorentina 1, Pisa xejn, Verona xejn, Roma xejn, Inter 1, Torino 1, Napoli xejn. Dan ifisser illi għandna dina il-klassifika. Klassifika ovvjament qabel ma bdiet il-logħba li għandna il-lejla għaddejja bħalissa. Milan 16, Inter Napoli u Roma 15, Bologna 13, Como Juventus 12, Atalanta 11, Sassuolo 10, Cremonese 9, Udinese Lazio, Cagliari Torino 8, Parma u Lecce 6, Verona 4, Fiorentina, Genova u Pisa 3. Mela, se nkunu din nikkonċentraw l-iktar fuq tliet logħbiet u iddeċidejt illi tliet logħbiet prinċipali li kellna matul il-ġimgħa u iddeċidejt illi se nimxi b'ordni kronoloġika ħanejdu hekk. Naf li Joseph jixtieq jitkellem fuq il-Milan imma se nħalluhom l aħħar għax ovvjament il-Milan labu l-aħħar. Nibdew nitkellmu nara fuq il-konfront li kellna fl-Istadju Olimpiku Karl. U anke Joseph ovvjament jista' jgħid ukoll fuq il-logħba. Inter li approfittaw mit-telfa ta' Napoli għal Torino u ħarġu b'3 punti mill-Istadio Olimpico u il-konfront kontra Roma. Karl, forsi tina komment minnaħa tiegħek fuq dan il-konfront hekk jogħġbok? Mela jiena kont ħanati kumment in ġenerali qabel nibda biex anke n-nies li jsegwuna hemm barra jaqbdu fil ta' xi xagħmlu. X'ġara f'dan il-weekend ta' futbol Taljan. Għax bid-dovut rispett. Kerjon, idea tajba. Għax bid-dovut rispett nemmen li kien weekend assurd. Tgħidli għalfejn. Tara il-Juventus jitilfu hekk. Aħna rħilu, aħna ma kienx hemm li forsi seta' kien hemm dubju fuq il-gow kif skaturixxa tal-Inter. Il-bqija Roma rridu ngħidu ħtija tiegħi,
bl-akbar tiegħi. Għal-kemm ma kontux ħażin Kar laqqas, eh? Hija ma Mhux ħażin laqqas, eh? Aqqas il-Fiorentina ma kienu ħażin il-bira. Jiena lija Imma ġi fibni. Christmas Father, Milan ġi Christmas Father mid-dera. Ejn Ma ħana naqbilx miegħek. tard, inkomplu bil-kummenti ġenerali, mbagħad nitlu fuq il-lobit fid-diktar. Hija, imma għalhekk qed nitkellem Antonello, jiena kif qed il-pura verità. Meta rajt li Napli tilfu, qalbi għamlet tik. Onestament. U xtaqt ġifieri li nkun ħdej xi ħadd biex ma jedux tinxi apoloġetiku. Somma jena l-lum n-nies ta' bottaw risposta drawni. Meta hemm bżonn naħsilhom ħasla Roma naħsilhom. U nerġa' ngħid, l-Inter ma serqu xejn, ramew għar-Roma. Li hemm forsi dubju jekk kienx offside jew le il-gow. Imma ir-Roma ramewa. Mela li jkollok il-Dovbik saħħaq bistil sober, b'daqqa ta' ras, seta ġab mhux idro, ta' fej spiċċa l-ballon ta' Dovbik ton. Ftit pass il-bot minn Tabaggio. Tiftakru Tabaggio tan-94 tal-World Cup. Ġifieri. Imma kif in-Napli fallew qed ġejja llum. U vera. Għalaw ħafna rwiefen. Tal-Juventus tnejb xejn. Il-komu ma narmihomx ta'. Imma mbagħad komplit bil-pudin għall-biraħ ta' San Siro u bid-dovut rispett. Nispera li sieħbi Magri jammetti li l-bira il-miliet wasal qabel u intu għax titħaq. Jekk għandek tgħidlu għajdlu għax tiderħat attakkar għax ieħor ħadd tirruħ. Le, bassa. Se nitkellmu fuq l-episodju, iżjed il-qudiem, ħallini anke nżommu mal-aġenda. Ismani, ġifieri il-bira kienet da xejn stramba l-ġurnata l-Italja minn diversi lati. Issa mhux qed ngħidlek għax ir-Roma tlifna ta' għax nerġa' ngħid. Aħna, orajt, aħna mea kulpa u mea kulpa. Ġifieri ir-Roma naħseb ħanerġgħu nkunu hemm u ma nkunux hemm. Isem dik il-ħaġa Ruma sewwa li meta naslu isna biex nagħmlu dak is-salto u di dejjem hekk ta'. Ġifieri flok ngħidu preżente nimmissjaw. Hija ħasra, issa nitkellmu straight ta' jiena kellna Lopez anke Gasperini ta' leħħenna lina Ġesu Kristu. Imma ngħid il-bier għaw nhar is-sibt skużawni, Gasperini għandu għalfejjiet mija kulpa tat-telfa. Bid-dovut rispett. Pellegrini jekk kien plejer, jekk kien ġitu tajba da, daħlu fid-derbi, kellu stroke of luck, skurja u rbaħna d-derbi. Imma jien bir-rispett jien Pellegrini riserv bisna raħma Roma maċ titolari u ma interessani xax Romanist. Di ridu jatawa men. Issa, Dovbik l-istess, Ferguson l-istess. Jena lija, il-Roma, iwa remew għall-loba, huma remew pon żgur. Biex ma neċ tnej, għax l-Inter partikolari xamlu, għamilna s-sedju fit-tinaf kif stqarrejtu intom it-nej. Ejja, fatti għalija l-aqwa pjeri tal-loba kien Sommer. Li ġab just saves. Il-gowl lajna Roma u koll indiċka. Isu jien wara nofsinhar wara xikla daqsix, nimbirjat raqat u anka l-gowler is-soltu jagħmel parati ma nifhimni mbagħad aħna ħatmu perfetta. Għalija xorta jibqa' wieħed mill-aħjar gowlers li hemm fl-Italja. Imma ġitek, l-istorja u l-eżitu ta' dik il-logħba kien hekk s'issa għadna ġiex telfit, qegħdin ferm aħjar mis-sena l-oħra, imma huma telfit li ġew home, għax home di titqis. U li għandi tinkwitani fuqhom li telfa minnhom ġiet f'konfront dirett ma' kontender tagħna. U meta qed ngħid kontender tagħna m'iniex immur għal-lik, qed imur għal-post fiċ-Champions League. Minna ħana Joseph, safletant ukoll inselmu l-Janika li daħlet tawguralna, nselmu wkoll il-Daniel Buħaġar u nawguralu wkoll fejqan ta' malajr.
naf li bħalissa Nistani naqat miegħek please fit-tislijiet u fil-fejqan ta' malajr ta' Daniel sorry tajtlek. naf li Naqat magħkom bħalissa ukoll. Daniel ukoll jinsab ftit indispost u nsellem ukoll lil Alan Yeomans illi minnu ftit ieħor se jingħaqad magħna live antiċipajtkom ftit rigward wet minn mistedni li se jkollna iżjed tard. Joseph, jiena faċli nitkellmu fuq Somer, imma jiena ħammur fuq element ieħor mill-logħba bejn Roma u Inter. L-iskorer Bonni li naħseb li din id-darba hija qed naraw konferma li il-bankina fejn tidħol l-attak tal-Inter issaħħet u efimni Bonni skurja 3, Pio Esposito skurja 1, is-sena l-oħra biex rajna gol mill-vari ta' Remi Korja Arnautovic kellna nistennew Jannar. L-ewwel grazzi nsellem il-Karl u nixtieq qabel immorru nixtieq nirringrazzja l-Karl tal-pariri li jtini meta nċempillu matul il-ġimgħa fuq affarijiet oħrajn. Nixtieq nirringrazzjah minn qalbi. Saħalik jisir nibadlek il-kont. Iva tal-waqt. Tab xie aħsel werfat kienet tgħid innanna. Dejjem welcome ħabib tiegħi. Grazzi ħabib. Li ħanejlek kif kont qed ngħid l-ewwel net Karl iġġudika l-Dovbik, l-ewwel net. Dovbik huwa plejer bħal kulħadd tifallet ċansijiet tad-deb il-bieraħ f'Milan u Fiorentina Pavlovic fallawet minn qudiem il-gowl, ġifieri jien ma nqgħodx niġġudika għax falla ta' Dovbik forsi kellha stavorta seta' faċilment tafgħu fix-xibka ġifieri kellu iktar ċans vera. U onestament naħseb illi Roma wkoll nemmen li kien ħaqhom għal Milan joħorġu mqar punt. Għax ovvjament Inter imbagħad ukoll fl-aħħar tal-logħba fallew ġi ċans importanti l-asta u ċans ta' Mkhitaryan. Però rigward Inter naħseb is-sena l-oħra naħseb l-Inter taf x'għamlu naħseb jien tagħmlu mill-iżbalji tas-sena l-oħra illi ma setgħux jibqgħu jiddependu biss fuq Lautaro u fuq Thuram. U ġabu wkoll il-Boni illi qiegħed illi naħseb s'issa qed jaqta' figura tajba, naħseb kien jista' jersba' skurja xi gowl ieħor dis-sena kontra l-ewwel logħba. Tlieta u Esposito wieħed qed nitkellmu fuq ir-riservi. Eżatt, ġifieri naħseb mhux għax ifimni għadhom mhumiex livell tal-Lautaro u Thuram, però naħseb huma riservi tajbin ħafna. Mela, minn mis-siffi daxija immorru għal ħadd wara nofsinhar Como Juventus. Infakkarkom li diġà għandna l-opinjoni ta' Roberto De Brincat fuq il-kriżi ta' Juventus li tistgħu anke ssibuha fuq il-YouTube channel tagħna illi inħeġġeġkom ukoll biex tidħlu fih u tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut kollu illi noħorġu sew programmi sew ukoll videos qosra bħal huma dan ta' Roberto. Qabel ma mmorru għall-logħba Como Juventus qed nara messaġġ minn Daniel Buħaġar ukoll qed nieħu pjaċir illi qiegħed jarana Daniel insellimlek ta' min isemmi wkoll illi Daniel huwa ħannejdu hekk. Wieħed mill-mentors tiegħi fejn jidħol il-ġurnaliżmu sportiv, Voldiri, jekk mhux forsi l-kaġun fejnhom qed tarawni hawn, imma insomma. Insellimlek Daniel, u qed jgħidilnek, fl-ewwel taqsima r-Roma ma kinux fil-logħba għall-Inter rebħa tajba, ir-Roma kienu tajjeb fit-tieni taqsima, kif coach bravu wkoll. Grazzi lilkom li ħsibtu fija. Karl, Joseph, ma nafx hekk x'ħadd minnkom irid iwieġeb il-Daniel? Ifimni, speċjalment jiena li għandi ċerta ta' matura aktar minnkom. Nixtieq nibda biex l-ewwel nies nawguralu nerġa' ferqan ta' malajr. Is-Sur Buħaġar kulħadd mela jekk inti ċertalpi U tal-informatika ġewwa della sal, eżatt. Ġifieri jien u Daniel ukoll we share something in common li aħna li hemm tnej. Kif kont miegħu tu għanax mid-dera ma tantx ħedem miegħek bħala l-liem? Le, fimni, ejja ngħidu li ara. Daniel, għejt il-verità kien jagħmilhom l-exercises jew li qed iddejjax tikxfu. Ejja ngħidu li jienu Daniel konna biċċa waħda. Ovvjament, il-fatt li tnej konna interesti jenet xi ftit. U għadna interesti kbar. Le. Ifimni, huwa xi ħaġa sabiħa. U jiena bekk. Nieħu pjaċi li qiegħed membru tal-Kamra Sportiva, min jafni personali jaf. Li jiena ħajti għadaq żbajda, tifel waħdi u missi anzjani. Għandi l-uliedi
miż-żewweġ, qed impenjat l-ewwel hemm ma tgħidu li xejn jien mingħajr kamra sportiva sirt daħlet li fil-vini. U vera happy li Antonello kien tani l-opportunità ġeddida u mhux tal-li hekk tal-li fetaħ li orizzonti ġodda u waħda mill-isbaħ affarijiet li qed jiġrilna aħna hekk bħala tim ħadd ma wieħed fuq li ordem nitkellmu niġġieldu iva, nillagitikaw iva, ma naqblux iva biss għax għandna nwieħed. U din l-istess sinerġija qed iġġib xi ħaġa sabiħa li l-baby li wellet Antonello, warajx dan huwa il-baby ta' Antonello, qed naraw jikber, jikber u jikber. Din hemmen fil-futur qarib għad anke naraw lil l-baby iġġib ċertu frott li onestament min ma jafx jiena nħobb nitkellem dak li hu u skużawni forsi iddevjajt minn affarijiet oħra ma biex tissir produzzjoni bħal di titħafna ħafna xogħol. Mhux t-ewwel darba li nbatlu l-Antonello fil-waqt li nkun qed niddeferti mal-familja li fejjed għal jgħidin jgħid fuq il-laptop il-list l-iskeda u l-programm. Jekk hawn ġifri ċerti affarijiet li huma links ta' dan il-kummenti, domandi, pereżempju mort miegħu, morna nassistu għall-logħba bejn Malta u fakkarni waħda don. Malta u l-Bosnia. Waħda u l-Bosnia, skużawni. Mill-bidu sal-aħħar kien hemm qabli. Waqt il-logħba jena kien silt ninżel għal-drink, jgħidli tellali ħankompli naħdem. Jridu pjaċir daħdem jew dal-persuna. Ġifieri, u min kien hawn fil-kamra sportiva u għal xi raġuni oħra dela, it's his big loss. Għax perswas li the way is only up and forward tal-Antonello. Ġifieri, u ta' dan nixtieq nirringrazzjah, jagħmel balla sagrifiċċja xu ikopri mhux futbol biss. Imma anke darts Formula 1. Ġifieri, hija paġna id-dedika ħafna. U jien gburi nagħmel dat parti minn dan it-tim nagħti s-sem tiegħi u qed nieħu pjaċir imma li nara li din il-paġna qed tisserja aktar u tikber aktar. Ma naqblux? Iktar ma naqblux milli naqblu, imma mexxi quddiem u ta' dan nixtieq nawguralu u nieħu pjaċir anke pereżempju. Nibda nsemmi ismijiet imma li tkun taf ċerti nies ta' ċerta klasti anke ta' fama mondjali, Malti bħalna Tony Drago ġiri segwina wkoll huwa ta' onura lina. U minn hawn nixtieq apparti minn għalkemm jien supporter tal-ħibs oħrkom il-badge. Jiena kulħadd rani kif nitkellem, insellem is-supporters Beltin li segwuna u li qed jagħmlu kampjonat inkredibbli li għadhom tilgħin minn first u fuq kollox nixtieq nagħti awguri qawwi u kbir lil ħudna l-Ħamruniżi għan-nhar il-ħamis li ġej, speċjalment ċerti nies li trabbejt magħhom jien. Bħal huwa Carlo Ciscaldi li nafu fuq 30 sena li dan li f'Ħamrun ma jgħidx kien l-iskola meta konna s-sikstron flimkien. Il-Dr. Karla Tart, konna flimkien l-Università Ħamrun biss, u nammira l-qalb ta' dawn in-nies li dawn saw Antonello fit-tepu fil-ħażin dejjem kienu hemm. Apparti minn hekk għandi ħafna iktar bib mill-Ħamrun bħat Tivoli li nara ċerti stima u rispett minn għandhom ġewwen. Jekk nibda nieqaf, jekk nibda ma nieqafx biss, inkun qed nonqos illum li hu dal il-programm ta' qabel il-Ħamrun meritatament kompetu f'xi ħaġa hekk ta' lussu għall-futbol Malti jiddispjaċini jekk ma nkunx sellimtilhom. Mela, we need to move on. Il-messaġġ wasal. Ejdli boss. Mela, Domanda li jmiss. Sorry. mela, konna ħanibdew nitkellmu fuq Como Juventus ma nafx xatt minnkom irid jiwieġeb il-Daniel imma qabel ma nkomplu. Jiena li fimni qed kommenta Daniel naħseb qal punti huma l-Roma naħseb l-ewwel taqsima kienu naqbatuti jew forsi ma kinux daħlu sew fil-logħba, speċjalment li naħseb il-gowl ħasadhom fil-bidu. Però mbagħad naħseb fit-tieni taqsima Roma ħanerġa' ngħid kien ħaqhom imqar punt. Ċivu coach bravo wkoll, grazzi lkom li ħsibtu fiha, jien ukoll nixtieqlu fejqanta malajr. Li ċivu huwa coach bravo, mhux qed jagħmel qed jaqta' frott minn dak li jagħmel, però jekk hux coach ta' livell jew la naħseb għadu kmin wis biex tgħid. Naħseb jien. Isma'ni biex jeħriġ ċertifikat is-sena l-oħra li semna tas-sigarru li kien tajjeb. Ton. Jien nibqa' Biex ngħid il-dak tajjeb għalija kifu qed jagħmel straordinarju.
Le, Eżatt. settema biċċa xogħol tajba. Mela ħalli nkomplu li xilħin qiegħed jaħrab. Mela konna ħanibdew nitkellmu fuq Como Juventus. Diġà rajna l-kummenti ta' Roberto fuq YouTube. Tkompli l-kriżi Bianconera. Karl, forsi kumment minn għandek qabel ma mmorru Xajkun kumment short and sweet. Għamel analiżi perfetta il-ħabib tagħna Roberto De Brincat. Xinżid iktar m'hemmx. Biex ma naħlilkom xin iktar, ġifieri biżejjed qed tillejla jien. Le, jiena ġifieri naqbel ma kama sħabi kallu Roberto, bażikament Tudor ma nistax nifhem kif daqqa waħda Juan Mario mhux jilabu. Jonathan David dejjem kważi dejjem fuq il-bankina. Kambjasso elibru l-pożizzjoni, kallulu jilab defensur ċentrali qed jilabu defensur mal-lemin. Ġifieri ma nafx x'inhi t-tattika tiegħu, ġifieri u ngħidu li torta Tudor għax naħseb materjal biex jilab għandu. Ġifieri. Mela, ħanibdew nitkellmu fuq argument li ġabdejna nitkellmu fuq U Antonello Minuta, Roberto fuq l-loba punt malaj fuq Torino Napli. Fil-ġiġ programmi li għaddew, il-ħabib tagħna Roberto qal li naħseb qed jistenna illi qed tasal fit minn l-avventura ta' Conte man Napli. Jiena naħseb wara dak li rajna kemm ma' Milan u kemm wara li rajna għandna l-issib li għadha kontra Torino, naħseb il Roberto ħabib tagħna iktar ma jgħaddi żmien naħseb iktar qed jingħata raġun l-avventura ta' Conte jiena wkoll issa qed nistenna li qed tibda tiġi fit-tmiema. Interessanti wkoll naraw se jgħidulna il-ħbib tagħna tan-Napoli Club il-ġimgħa d-dieħla meta ħankunu qed niddiskutu Napoli Inter. Ma naħsibx ta'. Ovvjament nisperaw li Napoli Club Malta jaċċettaw l-istedina tagħna. Mela, ħalli nagħtu naqra ċans is-sur Magri Svoga. Milan Fiorentina, doppietta ta' Rafalea u l-Milan telgħu fil-quċċata tal-klassifika. Joseph fidejk. Le, fimni ovvjament aħbar tajba u jidher li naħseb kompla juri l-frott li sar fis-sajf. Ovvjament bħalissa però vera qed nifhmu li l-ewwel però insertajna tim li ma tantx għaddej minn fażi tajba, il-Fiorentina. U rridu nżommu f'moħħna li issa wara l-logħba ta' Pisa għandna l-lof nofs il-ġimgħa mal-Atalanta u mar-Roma ġiex timijiet illi Atalanta forsi battew Napoli, Roma għaddejjem minn fażi tajba. U tinsewx bħalissa għandna l-Pulisic, Loftus-Cheek, Estopinjan, Rabiot u Nkuku, għandek il-Pulisic, l-Estopinjan u Rabiot, għandek l-plejers titolari, dawk ġifieri huma kollha mweġġa ġifieri jistgħu jaffettwana nittama u li jitlu in time, però fuq il-logħba tal-bieraħ naħseb kienu 3 punti meritata, nemmen li over kont kien Milan kon naħjar ħafna mill-Fiorentina. U onestament naħseb jien fuq il-penalti nemmen il-penalti naħseb kien intenzjonat, naħseb kien hemm ġibda fuq Jimenez. Issa hemm min jaqbel u hemm min le, però jekk noqogħdu ngħidu fuq il-Milan, fuq l-Inter u anke fuq ir-Roma rispettivament u anke l-Juventus, it-tim ta' Roberto, jekk kull tim joqgħod jgħid il-VAR kemm it-talba ħadmet favur jew kontrih nistgħu nagħmlu bibja sieħa ġifieri jekk imur lura l-logħba ma' Bologna Milan kellhom ġiex penalties li kienu ċar kulħadd qal li kienu ċaru ma natawx. Din id-darba jiena nemmen li kien jista' jkun illi forsi kien 50-50 u fl-aħħar id-deċiżjoni kienet li jingħata, però naħseb kien hemm il-kuntatt bejn Jimenez u l-perifla ta' Fiorentina. Però naħseb hemm nkunu onesti u ħandaħħal naqra l-Karl ukoll. Kien naqra eżaġerat il-Jimenez. Però Karl, skużani, Antonello, però ħanejlek waħda, jista' jkollu forsi ir-rexta xi naqra, però mbagħad dak juri wkoll li Jimenez naħseb ħataf l-opportunità u uża moħħu biex jirebbaħ it-tim tiegħu il-penalti, ġifieri hemmhekk tidħol il-makakkerja tal-plejer ukollu. Ġifieri uża naqra l-intelligenza tiegħu ukollu. Karl. X'taħseb? U jidi taħseb, metlek xien, għetlek xien minit qabel San Siro, għalli ħaj gawdi. Ma tantx dom ġejtin fil-penthouse xitna. Ma laj qabezna da. Le, sta naraw, naraw baqa ħafna. Fimni baqa ħafna, fimni kull matem, ismani, nar il-ġimgħa l-Milan mistom kontra l-Pisa, l-Pisa din jagħtu logħba l-kulħadd, ġifieri ismani baqa kull matem punt jifretta ġifieri. Li hemm tajjeb li issa l-Milan sabu żewġ konfronti diretti, naħseb Napoli u Inter, u naħseb ir-Roma ma' minn imissom kal weekend li ġej. Minn hemm Sassuolo, hemm ixċert. Sassuolo wkoll qed jagħti wkoll huwa bukitim ta' kulħadd fis-Serja A. Ġifieri isma' nibaqa' ħafna x'jista' jiġu plas kif hekk Milan għandu. Le, samejju.
Imma trid iddur il-klassifika, infatti nikkonferma li ir-Roma missa ma' Sassuolo. Mela, iżjed messaġġi nfakrukom li qegħdin live kull min jixtieq jgħaddi l-intervent tiegħu feel-free to do so. Charlo Antonelli, il-familja Antonelli issellem il-ħabib kbir tagħna Joseph, keep it up sieħbi. Żball wieħed qiegħed tagħmel l-supporter ta' Milan. Fuq hekk il-Charlo ngħidlu kulħadd għandu dritt jiżomma min irid. Forza Inter dejjem. Ekku ma' familja interista ġifieri nsellmilhom minn hawn u grazzi tas-support. Għanna wkoll messaġġ minn Dylan fej qed jgħidilna proset il-Kamra Sportiva tal-affarijiet sbieħ li qegħdin nagħmlu. Nagħti nkunu wkoll din l-okkażjoni biex nagħti welcome lil Dylan illi ser inaqgħad magħna tista' tgħid u se jkun qiegħed ukoll jagħmel id-debut tiegħu nhar il-ħamis li ġej. Naqbel perfettament ma' Karl u nixtieq nirringrazzja lil Antonello li oġbujtini din l-opportunità grazzi lilek Dylan illi wkoll rejt l-interess li tingħaqad magħna. Nsellem ukoll lil Manuel Cardona, Gilmore Bsajna u Marcel Merċieqa illi qegħdin isegwuna. Mela, l-aħħar argument li nixtieq inqajjem qabel ma mmorru għal-riklami. Igor Tudor u Stefano Pioli, ħafna aspettattivi u ħafna ddiżappunti. Min minnhom jinsab fl-akbar riskju u għaliex. Onestament, jiena meta ovvjament wara meta morna għal momenti tal-waqfa ħabba l-lob tan-nazzjonali jiena ma stennejx il-Pioli ħajkun għadu fuq il-bank ta' Fiorentina, ġifieri naħseb Fiorentina ġifieri qegħdin ħallu s-sittul nemmen illi għandhom players biex jiċċillenġaw mat-top 6 ħalli ma ngħidx mat-top 4. U rigward Igor Tudor naħseb l-istess ħaġa, ġifieri naħseb sissa min jista' jiżbal seba' lobiet għaddew jew 6 lobiet. Seba' lobiet ġifieri għaddew, naħseb jekk ħajbqgħu itawlu l-ġiġdimiet kemm jifendu sakemm Fiorentina naħseb ħadd iġi Omar. U speċjalment Juventus wara n-nefqa li jagħmlu fis-sajf jekk ma jitlux Champions League ħajġu fi kriżi finanzjarja ġifieri ma ġifieri naħseb illi Igor Tudor jaqbillhom isibu replacement jew u llum ovvjament issemma tajjeb li ngħidu għandu issemmew Mancini u Spalletti li jistgħu jkunu dawk li replacejaw il-Tudor. U semma samieħor, fuq din nixtieq nisma' minn ħadd Karl fuq u Palladino. Palladino, sewa. Karl. Spalletto wkoll imsemmi mal-Fiorentina ta' min jgħid Tudor. Għanejdek naħseb bħalissa huwa daqsxejn diskors prematur. Mela, ħan iċċekkja waħda Italian Serie A table. Nistantijilek hawnhekk Da, il-Milan wara, għandhom mela 16, għandek- Inter Napoli u Roma 15, Bologna 13, Como Juventus 12. Il-Fiorentina jinsabu l-aħħar, però. Mela, kelli ngħid għax hemm aħna. Mela, da Tudor kull huwa biddu fut rispett. 4 punti biss minn ras il-klassifika. Naqblu? Ejja. U 3 punti il-bot mit-tieni post. Ġifieri ma nafx għalfej dala kollu fuq Tudor. Opinjoni miżera tiegħi. Ifimni l-Juventus huma tim ta' ċerta aspettattiva imma naħseb li fuq neħija ta' coach minn ħata Juve għalija ikun del clamoroso u jkun naħseb xi ħaġa maċla. Fiorentina le. Biss aħna ma rridux ninsew ħaġa li jiena l-bieraħ bir-rispett kollu lejn il-ħabib tagħna Magri, orajt. Il-Fiorentina l-bieraħ tilfu b'mod skandalus. U naħseb mhux sew għalkemm sfortunatament fil-futbol hija xi ħaġa normalissima li il-coach dejjem ibati hu u minnu u x'inhu jagħmel x'jagħmel l-ewwel ras se tinqata' hija tal-coach. Fiorentina diżappuntanti ħafna. Ġifieri kellu jien għalija inqum għada u nara li l-Pioli Fiorentina neħħew. It comes quite natural għax daw minn 20 punt. Kull ma ġabu
sempliċiment tlieta ta'. Ġifieri daw minn 7 lobiet il-fraction rate tagħhom kellek tikkonvertiha f'mezz 1/7 da. Hija inkredibbli. Ara, U għandhom biex jilabu ta'. U għandhom materjal il-Fiorentina biex jilabu. u jena tkellem straight, per eżempju, il-Fiorentina kienu kollha l-laki. Il-Roma rbaħnilhom il-Fiorentina, imma ħaqarhom il-lob. Dis-sena ma tafx qed nieħu pjaċir l-Italja m'hemmx isadek it-tim jew tnej isu kampjonat tal-ġbla telaqlek wieħed jiġri u l-oħrajn qegħdin sew. U sabiħek, per eżempju, biss imma kelli nieħu minni, kelli ngħid. Fuq Roma li għandi ftit diżappunt huwa da. Tim kbir hemm, tim tajjeb hemm, imma qisu hemm dik il-ħaġa missing. U l-affarijiet li ġew s'issa ħsiena naħseb kienu self-inflicting. Mela kien hemm instances ċertu lob. Mhux qed ngħid mal-Lazio rbaħna bil-lak. Mal-Fiorentina rbaħna bil-lak. U mbagħad joħroġ lok mal-Inter, mhux kiereċ ma kerċem ta' bil-rispett kollu lejġ kerċem, u nsena minn nista' kerċem minn hawn. M'intix kiereċ ma fil-Fla United biex ma ndeq il-ħadd. Kiereċ mal-Inter bl-attakkant. Ma nafx. Niprofa nifhem. Għax bid-dovut rispett. Hemm mod ħatilab matin, u hemm mod ħatilab miħor. U dawsk bir-rispett kollu. Kulħadd jinsija, ma ma ninsihomx. Li laqabna mat-tim li orajt għala 5 fil-final ta' Champions League. Imma dan, on paper, staġun 24-25, l-Inter kien it-tieni tim fl-Ewropa. Naqblu? Kellek tara l-karti wkoll, l-Inter kien it-tieni tim fl-Italja. Imma kulħadd jinsa u dilik barweġa tkun, u dilik barweġa li għandhom l-interesti, u dilik barweġa li għandi jiena fil-logħba ta' Roma Inter. Li kemm hu ikra meta ħaġa tarmija int stess. Dak li l-rammariku għax tgħid fottik ir-referi kien barri. Tibgħatu tnejżaq il-ħas tal-Marsa, għalkemm m'għandux bżonn għax bħalissa mifquh ilma. Imma li hija self-inflicting kera wisq. Mela l-interessana l-oħra. Mhux fuq 3 partit irramewhom u terfu l-lik. U mbagħad jiġini bir-rispett kollu il-coach għax mhux baħdan. U joħroġ bil-falsa l-beve. Ma titfalhom x'attakkanti li beżol daw. U toħroġ li bit-tlieta. Issa l-Dybala, nħobbu, lażgu li nħobbu l-Dybala. Imma flowback il-Dybala ma nibdiex, speċjalment għadu ġej minn injury. Noħroġ il-Ferguson ħajġru jħarbatom. U biss nixtieq ngħid prosit lill-Inter tas-Center Forward l-għandhom Esposito. Dallum qed nitkellem ma' kollega tiegħi x-xogħol qedlu jien ma nafx kif ma jibdiex. U tal ir-raġuni għalli ma jibdiex għalli għax inkella jaħarqu għax għadha dolu żgħir. Biss nemmen jiena li ħajkun attakkant kojfjokki, ġifieri. Nixtieq nara li Jekk l-Inter jibżaw għalih. Inħalilek imma Roma narax. Kemm ninformakom Cremonese, half-time Cremonese minn fuq wieħed xejn. Grazzi Joseph, infatti wkoll tellajna grafika fuq hekk. Mela qabel ma nagħlqu żewġ kummenti finali, Giselle Antonelli lil Jimenez nieħduh jirrex tas-sala Dunkar. Dina naħseb xi sala. Dina naħseb xi sala fir-reba Joseph. Skużi. Dix xi sala fir-reba tas-sala Dunkar. Ekku, iva. Sewa wis. Komment finali minn Mark Xkembri, il-problemi ta' Juventus imorru l-coach. Ma jistax ikollok il-boss Elkan moħħu fil-Ferrari u qiegħed l-Amerika u fejn misbideħ farku. President Ferrero ma jafxakkux il-ballun tonti jew kwadru, ġunto li ħalla ħerba warajf, Komol li kellu lil Tudor bħala t-tielet għażla.
Total Roma bes rasu u jinsfortunatament nemmen li ġejjin żewġ telfit oħra, waħda mistennija ma' Real u waħda ma' Lazio li se tiftaħ feriti beraħ kontra l-ex Maurizio Sarri. Għaniglek, Antonello fuq dal qal naqbel ma mal perfettament. Ħanu eżempju mill-Milan ta' sena l-oħra. Il-Milan sena l-oħra kellhom diriġenza ta' ċajt. Kellhom il-Giorgio Fullani, Sporting Director, li dan xogħol accountant u l-istess bħal kan laqqas fil-balon xtonti kwadru. Dis-sena x'ġara ġibna il-Tare li kien Sporting Director mal-Lazio u naħseb mal-Lazio kien tajjeb però rridu ngħidu l-verità li r-riżorsi li għandu mal-Lazio mhux l-istess riżorsi li għandu bħala tim bħal huwa l-Milan. U naħseb għamel biċċa xogħol tajba ġifier li jkollok Sporting Director li jaf il-lob naħseb dak huwa importanti ħafna. Mela, grazzi Joseph u grazzi Karl tal-kummenti tagħkom għall-programm tal-lejla. Insellilkom u grazzi. Grazzi intom, ċaw ċaw. Eżatt, immorru għal waqfa qasira ta' riklami kif nidħlu lura nibdew nitkellmu naqra fuq il-logħba Liverpool-Manchester United, il-panel li jmiss qiegħda lesta standby biex tidħol, Roberto De Brincat jidħol ukoll jien minn ħatijaj nieħu tat-silma u narakom madwar 4 minuti oħra. Għalissa isimgħu il-messaġġi li għandhom l-sponsors tagħna u tagħna għalikom, importanti dejjem użaw is-servizzi tagħhom għax mingħajrhom daw il-programmi ma jsirux. Ibqgħu magħna. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Inaqat magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, il-ristorant għalik. eabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilgħab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. eabet.com, dejjem ilgħab b'mod responsabbli.
Merħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta flimkien miegħi Antonello Abela, nilqgħu magħna l-ewwel nett il-Roberto De Brincat. Nsellim lek Antonello, nsellem il-ħbib li għandna magħna u dak kollha li jsegwuna ta' kull ġimgħa. U issa kif qegħdin taraw ħanitkellmu fuq il-derbi tal-Ingilterra li kellna l-bieraħ bejn il-Liverpool u l-Manchester United. Għal dan il-għan miegħi għandna lil Alan Yeomans, parti ta' Liverpool u bid bis-sima u dik il-backdrop ta' Morin Brady Buġejja supporter ta' Manchester United, nirringrazzjom tal-lejla u ġobhom jinaqdu magħna għal dan il-programm. Infakkur qegħdin live għal kull min jixtieq jinaqat magħna matul din ix-xandira diretta, daqstant kull min jixtieq jikkummenta fuq din il-logħba fil-fritu tużu fis-sezzjoni tal-kummenti illi għandna miftuħa għalikom. Infakkarkom ukoll illi bħalissa hemm għaddejjin żewġ lobiet. Cremonese u Udinese li tinstab fil-ħin tal-mistrieħ u qiegħda wieħed b'xejn favur il-Grigio Rossi. West Ham United Brentford li għada xejn b'xejn ovvjament jekk jkun hemm xi aġġornamenti dawn sejrin tarawhom fuq l-iskrin jitilgħu bħala flash square. Mela, nibdew nitkellmu fuq il-logħba tal-bieraħ, sinjuri. Liverpool Manchester United, l-ewwel ħaġa ħan nitlob kumment ġenerali fuq il-logħba sew minant Roberto kif ukoll minn membri tal-panel. Alan, kontu home, fidejk biex tibda. Għat nsellem il-Brady, u Roberto, kull kmejt segwina. Loba għalina disappuntanti u mux il-rizultat biss, naħseb jena u koll, anka l-prestazzjoni. Dieta li għattiġini loba oħra, prestazzjoni dejjem deludenti, speċjalment kun fl-ewwel ħaf. Imma kontet nippretendi li ħanqum għal okkażjoni wara 3,000 kien hemm ħafna hype fuqha tgħaddi ġiex minuti u ngħidna go. Ġifieri għalija naħseb jiena logħba li diżappuntajna biex imbagħad tqum l-aħħar nofsija biex forsi iġġib id-draw. Meta inti qiegħed home, suppost bħala livell bir-rispett kollu lejn United. Aħna ħjar minnhom, ġifieri anka l-investiment li nfaqna fih dis-sena fejn sortu storja ngħidu snin ta' qabel konna nikkritikaw id-diriġenza għax dejjem idejhom fil-bot u joħorġu xejn dis-sena kien hemm ħafna high hopes fuqhom. Ma pretendix li ħajamlu xi mirakli għax ma jistax biddel nofs tim u nofs tim tilagħbu u tippretendi li jiġu l-istess riżultati ma għalija wieħed mill-isbal kien li talaqlu Diaz. Mela, Brady, nitolbok tixal il-mikrofonu ħan nisimgħu tiegħek fuq il-logħba. Mela, l-għedet, grazzi l-istadina u iktar opportunità għalija biex nagħti l-opinjoni tiegħi kif ukoll insemma neħni fuq it-tim li jiena nsegwi kull ġimgħa, nirreferi għal Manchester United. Rigward nixtieq ngħid xi ħaġa l-ewwel li din kienet tista' tgħid l-ewwel rebħa fil kważi wara 10 snin għax l-aħħar rebħa kienet f'Jannar tal-2016 kif ukoll l-ewwel darba li Ruben Amorim rebaħ back-to-back wins ġifieri fil-Premier League ġifieri qed nitkellem żewġ logħbiet infila kemm ilu li it-tmum ta' Manchester United propju issa f'Novembru li ġej fil-bidu ta' Novembru jkun għalaq sena. Issa, rigward il-partita, Ruben Amorim qed ikompli jinsisti bil-formazzjoni ta' 3-4-2-1 ġifieri l-imbirka sistema li matul din is-sena dejjem jiġi kritikat fuqha. U bħala players mill-aħħar logħba ta' Sunderland li kienet prestazzjoni vera pożittiva qabel il-waqfa għal kontrarju tal-coach Arne Slot li minkejja li tilfu kontra Chelsea żamm l-istess 11 Amorim biddel żewġ players li kien il-center forward Benjamin Sesko li kien fl-aħħar żewġ partiti qabel il-bieraħ kien skurja żewġ goals
kif ukoll lid-difensur promettenti Franċiż Leny Yoro li daw Sesko ġi replaced minn Kunja u Yoro ġi replaced mill plejer tal-partita Harry Maguire. Issa naħseb jiena il-pjan ta' Morim kien ovvjament bħala center forward, Kunja mhux dak is-center forward ta' statura bħalma u Sesko u ngħidu dak is-center forward tipiku tal-kaxxa. Ovvjament naħseb kienet id-deċiżjoni ta' Morim peress li naħseb l-idea ta' Morim kienet li ħabba l-istatura tiegħu Sesko u t-tip tal-logħba li jilgħab seta' jiġi kontrollat malajr minn Van Dijk u Konate fil-waqt li Kunja huwa plejer iktar tekniku u wkoll ġifieri apparti li huwa plejer tekniku wkoll li naraw kemm ħafna drabi jinżel anke jgħin jiddefendi għat-tim ta' Manchester United u ovvjament bħala ballun stajna anke għax ovvjament kif diġà semmala naħseb meta tara t-team sheet u kienu home ukoll Liverpool wieħed jassumi li ħajkollhom il-kontroll f'idejhom tal-logħba allura ovvjament il-United biex forsi jippenetraw il-Liverpool irridu jużaw ovvjament li jkunu diretti fl-attakki tagħhom jużaw il-counter attacks kif infatti ġara għax ovvjament jiena fil-fema tiegħi Liverpool qed naraw il-difiża ta' Liverpool dan l-istaġun qed nara kemm xejn vulnerabbli. Barra minn hekk issa ħaġa oħra li rajna kif diġà semmejt kien Harry Maguire li flobit bħal daw minkejja li jiġi kritikat anke mill-partitarji ma naħsibx li titħalleh bil-qiegħda huwa tista' tgħid leader kif ukoll għal Amorim f'sitwazzjoni bħal dawn meta United ikunu taħt pressjoni f'dak tip ta' logħbiet kemm il-darba ġib bżonn Harry Maguire li anke dan meta jkun hemm set pieces jew kif ġara l-bieraħ ikun dejjem biex forsi jittanta xortih li jiskurja b'xi daqqa ta' ras. U mhux l-ewwel darba li United ikunu taħt pressjoni kemm ilna taħt Amorim u Harry Maguire jirnexxielu jsalva lil Manchester United. Ħaġa oħra li qed ninnota wkoll li issa United rajna improvement tal-aħħar żewġ logħbiet kienet li hemm l-inklużjoni mal-ewwel 11 tal-goalkeeper Sen Lamens. Bażikament fiż-żewġ logħbiet li kellu il-Belġjan ma kellux onestament ma kellux ħafna x'jagħmel, però qiegħed jagħmel dawk l-affarijiet bażiċi li l-coach ikun qed jistenna mill-goaler li l-żewġ goalkeepers l-oħra li bdew jiġu utilizzati ġifieri qed nirreferi għal Onana u Bayindir ma bdewx jagħmlu anke tara jidher anke d-difiża għandha s-serħan tal-moħħ fejn kollu jilabu lura ma' Sen Lemens ħaġa li oġbitni fih huwa li dan il-positioning tiegħu li kapaċi juża żewġ saqajn għandu il-kik tajba ħafna u kif ukoll rajna kif fl-ewwel gowl li ġie wara bis minuta propju l-azzjoni bdiet minn kik ta' Sen Lemens, però ovvjament fuq dan il-gowl nitkellem iktar tard matul dan il-programm. Kif ukoll anke fejn jidħol ħruġ biex minnhom ħareġ ħarġa ġifieri li nerġa' nsemmi l-goalkeepers li kellna ma kinux jaħtfu l-ballun taraħ jaħtaf il-ballun ġifieri qed naraħ jagħti ċertu sigurezza u garanzija fit-tim tal-United li konna neqsim minnha matul mhux daw l-aħħar partiti iżda qabel ma lafu iżda f'dan l-aħħar żewġ staġuni kemm ilu li telaq David De Gea. Roberto, l-ewwel kumment tiegħek fuq il-logħba qabel ma nibgħad nibdew niddevjaw naqraw nitkellmu fuq iktar temi ġenerali jekk jogħġbok. L-ewwel kumment tiegħi llum tfajtni fil-programm Alex. Għax għandi ex-kollega u ex-player li kont nikkoċja ma' Swili. Ġifieri tfajtni fil-programm Alex illum. Le, fuq il-logħba jiena bniedem li nemmen never change a winning team. U naħseb Arne Slot
fis-sajf ma nafx xolhom nefaq ammont inkredibbli ta' flus biex imbagħad players bħal Frimpong, bħal Wirtz, bħal Ekiteke jispiċċaw isaħnu s-siġġu ma' ġenbu. Jiena pereżempju ma nistax nifhem kif mela xtrajt il-Ekiteke. L-ewwel logħba bdejt tilgħab u beda jiskurja għax imbagħad xtara l-Isaac poġġih bil-qiegħda. U da Isaac għadu laqqas kurja gow mal-Liverpool. Xtrajt il-Frimpong biex jirreplacja l-Alexander Arnold. Labu l-ewwel logħbiet daqqa waħda spiċċa bil-qiegħda u jdaħlu biċċiet żlemmu law. Meta tipprova players differenti fil-pożizzjoni ta' right back li ħadd mu jrendi minnhom u hemmhekk evidenti li għandu problema. Bħal Robertson pereżempju. Robertson dal-aħħar snin naħseb kien wieħed mill-pilastri tas-suċċess li kellhom Liverpool taħt Klopp u anke l-istaġun li għadda l-fejn daqqa waħda daqqa talu rasu kompletament. Sa mhuwiex xi fenomenu imma naħseb li hemm qiegħda dmiru tajjeb Robertson. Jiġifieri dawn huma affarijiet jiena fehmni l-logħba tal-bira naħseb il-Liverpool biex nkunu għedna nkunu fair kienu sfortunati wkoll laqtu tliet darbit il-lasta. Jiġifieri sofrew gow wara minuta li ovvjament jibdel il-pjanijiet kollha li kull coach jista' jagħmel għall-logħba. U mbagħad x'inġabu draw u naħseb kien draw meritat biex nkunu għedna kollox. Reġgħu sofrew mill-ewwel gow ta' Maguire u ovvjament spiċċaw tilfu l-logħba. Però naħseb dan l-istaġun il-Liverpool tilfu mill-maġija li kellhom fl-istaġun li għadda. L-istaġun li għadda kellhom tim li jipperformi naħseb mhux ħajt perfett imma kważi perfett. Dis-sena bidlu ħafna mill-players bħalma qal Alan neħħew il-Luis Diaz naħseb kien żball strateġiku min-naħa ta' Slot. Baqgħu jibbażaw fuq Salah u Van Dijk li naħseb f'dal-bidu ta' staġun naqsu ħafna mill-livell ta' performance tagħhom. It-tnejn li huma ġifieri mhux Van Dijk rajtu naqqas ħafna jien anke meta tilgħab kontrina u Malta rajtu naqqas ħaseb wara meta jilgħab kontra timijiet tal-Premier. U Salah apparti l-età ovvjament naħseb għadu ma daħalx fil-forma li nafuh is-soltu biha. Jiena naħseb li hemm konfużjoni fit-tim tal-Liverpool, hemm konfużjoni għax ovvjament kien hemm pjan li jilagħbu ċertu players, daw il-players għadhom ma tabux il-forma jew għadhom ma ġġeljawx ma' sħabhom. U naħseb li anke l-fatt li titlef 4 logħbiet infila hija bozza ħamra li ovvjament Slot irid jindirizza malajr kemm jista' jkun. Min-naħa tal-United naħseb dawn iż-żewġ rebħiet kienu ossiġnu qawwi għal Amorim li mhux ħaneżaġera ma naħseb kien wasal qrib li jitkeċċa għar-riżultati li t-tim tiegħu beda jikseb. Naħseb il-mossa li ħalla l-Sesko bil-qiegħda u lab players u ta' aktar ta' moviment milli ta' statura naħseb di kienet ukoll kontra difensuri bħal Van Dijk u Konate. Però naħseb jiena jekk naraw kollox iċ-Champions tal-Ingilterra u ċ-Champions tal-Italja għalkemm kellhom kampanja akkwisti tnejn li huma farajonika, it-tnejn li huma qegħdin f'diffikultà. U naħseb din hija turija li mhux lakemm tonfoq iżda once li inti ssib il-formula maġika tittoqgħod attent li ma tibdilix drastikament għax titlef kollox. U naħseb Liverpool u Napoli dak li wettqu fis-sajf tilfu dik il-maġija li kellhom fl-istaġun li għadda. Mela, għandna diversi messaġġi li qegħdin jidħlu għalik Alan u naħseb illi tajjeb ukoll illi nindirizzawhom. Li bażikament qegħdin jimmiraw fuq l-attakk li kien propju dak li kont se nibda nitkellem fuqu. Mela, ħanibda jiena. Alexander Isak, sodisfatt bil-andament tal-lob tiegħu qabel ma mbagħad naraw x'għandhom xejdu l-segwaċi tagħna? Personali għad fadallu biss daqsef mhux ma nafx ismijiet tal-plejers imma ġifieri daqsef kif jilagħbu kif ħadd il-pass kif mhux għadu ġej għadu jintintegra mat-tim mhux fiżikament fit għadu biex jilgħab id-90 minuta slot stess qed jgħidu ġifieri da
kif jista' jkun ma jistax jilgħab 90 minuta f'daqqa waħda imur jilgħab ma' nazzjonal f'pajjiżu. Ma' nazzjonal f'pajjiżu l-aħħar ġiex logħbiet li jagħmel labhom it-tnejn li huma u jaqbadu jilagħbu f'din logħba speċjalment kontra United. Jiena personalment kif rajt għan jieħdu l-Isaac jiġifieri wieħed mill naħseb bħal ħafna kont wisq entużjast għan jieħdu wieħed mill-aqwa attakkanti li kien mistaġġol l-għadda u kważi top scorer. Ekketika kien jgħat ikun aħjar minnu, ġifieri personalment kontra United naħseb kont nilgħab lilhom flok eżempju. Wis imma wkoll apparti di, is-sistema li tilgħab slot hija naħseb mhix tajba l-Isaac fis-sens li m'hemmx dak il-midfielder jew fis-sara kien hemm speċjalment Trent u anke Robertson li jagħtu dawk il-passes u jikkreaw. Dis-sena ħlief slow tempo. Moħna fil-possession. Kif nasu Barakax naġġa mbarru l-ballu l-ura u nerġgħu nibdew. Mal-United wajġ xmew taqlajna go. Taddi naħseb laqas għaddi 10 minutes. Nara l-Kerkes iżomm il-ballu, għasjaf xħajamel bih, erġa' tiħil Van Dijk. Van Dijk erġa' tiħil Konate, erġa' b'damu wara, u qed nitilfu xejn. Meta dan fi żmien qabel is-sena l-oħra biss li kien slot. Konna nippressaw iktar bil-ballu, nikreaw iktar, tipo konna l-istess li kien taħt Klopp. Dis-sena biddel formation, ġab minn 4-3-3 ġabha 4-2-3-1 u naħseb qed imbagħadu ħabba fek. Issa jew players għadhom ma adattawx ma' sistema jew ma nafx. Imma biss Kerkes l-ewwel wieħed qiegħed out of form, ġabu huwa u naħseb jibqa' jilgħab bih. Meta Robertson meta beda jidħol fit-tieni ħaf, kienet ikun iktar offensiv u iktar dirett. Tas cross ma jagħti Kerkes, is-sena l-oħra kien wieħed mill-aqwa left backs kien hemm. Dis-sena laqqas huwa totalment player differenti. Frimpong, għadu kif semma kombinazzjoni Roberto, ġibnieh flok Trent. Fet jilgħab flok Salah. Alla Salah għod dejjem jilagħbu mela dan ġab players li mhux pożizzjoni tagħhom jew ma biex jilgħab Szoboszlai. Kif jilgħab naqas Szoboszlai qed jagħmel naqas xogħol ta' Trent li jagħti dawk il-blalen forsi għall-attakkanti. Imma biex nikreaw m'hemmx. Is-sistema hija tajba jew ħażina ma nafx, jien għalija aktar ħażina bħalissa għax mhux iġib riżultati. Mela, Allora Isaac wieħed mill-problemi li hemm li m'għandux min jtieħ il-blalen. Meta kien ma' Newcastle kellu dawk il-players li jtuħ il-blalen. Ma nafx, issa is-sistema bħalissa qiegħda slow, ġifieri mhux jilgħab dak kif kien ma' Newcastle fast. mela, għandna xi messaġġi wkoll insellem il-Elvin u lil-Wayne McCallef li bħalissa qegħdin jaraw il-programm ukoll Gabriel Busuttil Emmu Brady. Klomar Brinkat, għajjem punt interessantissimu dan il-segwaċi. Insellem lil kulħadd. Id-domanda li nixtieq nistaqsi lil-Lalan hija fuq Chiesa. Dan meta jilgħab jidħol tajjeb fil-logħba, punt ieħor li hu iktar skomdu. Liverpool nefqu ħafna fis-sajf, ma taħsibx bejn Wirtz u Isaac wieħed minnhom kien iżejjed għala. Ja, fuq Chiesa għandha raġun. Biss, mela qed titkollok wieħed mill-aħjar reserves li tidħlulek dejjem jiġġiegħed tal-ballun u kollox. Xi jagħmel? Ma jdaħlux fil-Champions League. L-uniku plejer li kienet ililu jġiblu naqa' riżultati. Nawaj naħseb konna laki li fl-ewwel ġiex logħbi tlieta dejna skorjaw l-aħħar minuti, wieħed minnhom li jkun Chiesa li jiġbollu ġieħu u x'jagħmellek fil-Champions League ma jdaħlux. Jiena għalija wieħed mill-punti irid jilagħbu aktar, itih iktar ċans, plus li jilagħbu fil-pożizzjoni tiegħu, mhux jilagħbu center forward, għax dejjem center forward jilagħbu. Meta kien mal-Juventus kienet jilagħab left wing. Ovvjament ma jilagħbx left wing għalfejn għax hemm Gakpo, u dak wieħed mir-raġuni li dejjem ma jaqalawx. Fuq Wirtz, ġej minn kampjonat totalment differenti, Ġermaniż, irid jidra s-sistema tal-Ingilterra. Jiena xorta konna nemmen anzi kellna bżonn plejer kif qed ngħid qabel, ma kienx Trent ma kienx hemm dak il-plejers li jagħtu l-kreattività u jkun qed nemmen li Wirtz ħajkun dak il-plejer li jerġa' jagħti l-kreattività fil-midfield. S'issa huwa totalment differenti mill-plejer li kien mis-sena l-oħra. U l-minsamma?
Le, fuq Virts u Isaac kienu, żewġ players li ġi semmejt. Mela, U eżatt Isaac kellimna kummenti. qabel. Glenna Bela, Glory Man United, Dylan qed jerġa' jgħidilna illi Arne Slot qed jiżbalja kull darba li jitfal il-ekitike fuq il-bankina. Forsi din hija osservazzjoni tattika li jista' jsemmi Roberto iżjed tard, ekitike beda l-istaġu b'mod saħħtu u ma narax li hemm raġunijiet li jistgħu jiġġustifikaw id-deċiżjoni. It-telfa ta' Trent Alexander-Arnold qed iħossuha bil-kbir il-Liverpool. Taqbel magħha din dan qabel ma nkomplu. 100%, għax dak kif kont qed ngħid l-ewwel huwa wieħed minn fuq id-difiża kulħadd jista' jikkritika jew mhux. Imma hu iktar plejer offensiv. Imma kien dak il-plejer li jitfalek il-blan jikkrealek azzjoni minn xejn. Dak jagħti dak it-trupa so l-attakkant iġibu waħdu. Ġifieri fir-realtà hemm xi ħadd irreplacjah? Le. U Ekitike prova darba jilagħbu wkoll fuq il-left. Left fit-tazza fil-Karabaw minn għalija. Labu left 10 minutes hekk lab u Isaac fin-nofs. Ma tantx tagħmel ħafna ġifieri jien kont nissuspetta li xi darba nara l-Ekitike mal-linja u Isaac fin-nofs. Mela, nitkellmu issa fuq plejer li jien qiegħed narah fuq l-ispont ta' Brady, ma nafx hekk premeditata jew le, ma insomma. Brian Mbeumo illi fetaħ l-iskor wara 62 sekonda logħob. L-ewwel nett kemm kien importanti illi tiftħu l-iskor minn daqshekk kmieni f'din il-logħba Brady. Ifimni, Antonello, din ħadd ma stenni, ġifieri jien minix midħla tal-bets, ġifieri għavolja il-futbol insegwih mit-tnejn sal-ħadd, imma naħseb jiena ħadd ma titlu jew forsi ftit kienu li għaddilhom ir-rashom li l-iskor jinfetaħ daqshekk malaj. Nerġa' ngħid il-United il-bieraħ u dak il-ħin mill-ewwel kif diġà il-formation u l-players li utilizza Morim għal-counter kienet verament ideali ġifieri. U ħansemmi plejer bħala Mad li jiena dak il-ħin meta skurjajna li ta' l-assist il-Mbeumo jgħaddu li ħafna dubji f'moħħ għax il-United huma kemm il-darba ġifieri anke kemm konna anke ma' Ten Hag kif ukoll anke ma' Morim li nkunu minn fuq u nitilfuh malajr il-vantaġġ. Di ġratilna anke ma' Liverpool f'Jannar. Meta konna qed nagħmlu Anfield, ġifieri konna qed nilagħbu l-aħjar logħba tagħna tal-istaġun li għadda, saħansitra morna minn fuq jekk jiftakar Alan ukoll. U mbagħad f'kemm li ngħid dak ir-riżultat kien inqeleb għal 2-1 favur Liverpool mbagħad rġajna skurjajna. Niftakar. Issa jiena dak il-ħin għaddit li minn rasi meta ġifieri hemmhekk Amorim dik li forsi jiena noħodha daqsxejn kontrih fija, jiena mhux nemmen li hija il-problema s-sistema, iżda il-players kif jiġu utilizzati għax ħanerġa' nirreferi għal dal-plejer Amad Diallo huwa plejer li meta jaqbad bil-counter attacks huwa perikolus ħafna, jista' anke speċjalment anke meta nkunu home ukoll kemm ikollna lilu fuq ir-right ma' Mbeumo u Mbeumo aktar avvanzat, naħseb jiena li għandna speċjalment ġew Old Trafford nagħtu kedda lil kulħadd kif diġà qed jiġri. Sewwa, però ovvjament din meta titlab away ma' tim bħalmu ta' klassi bħalmu Liverpool vera bħalissa dej minn perjodu daqsxejn ħażin hija riskjuża ħafna u rajnija l-bieraħ. Il-bieraħ kien hemm iż-żewġ azzjonijiet li Cody Gakpo laqat il-lasta kienu żewġ żbalji tista' tgħid minn fuq Amad. Għax inti jiena nemmen forsi jista' jkorreġini Roberto bħala ex-coach li wingback apparti li jrid ikollu it-teknika u li attakka jrid ikun kapaċi jiddefendi u fuq dak lat Amad narah daqsxejn weak. Min naħa l-oħra, fuq il-linja l-oħra l-bieraħ, ma' Morim beda lil Dalot bħala left wing back li jiena fil-verità aktar naraħ plejer li jista' jilgħab right wing back altru milli left wing back.
Ġifiri, jiena orraj dak il-ħin ħadd pjaċir għax kif qed ngħidu ħadd tista' tgħid basara, ma ovvjament tibda tara meta tara li t-tim tal-United li kemm il-darba ġie exposed u skulja daqshekk malajr allura mingħajr ma trid mhux tkun pessimist imma tibda tgħid isma' skulja jtgow daqshekk min issa hemm ċans li ħataqilha wkoll kif qed ngħidu semmejtlek il-weaknesses fejn jitlu wingbacks. U kol, per eżempju, il-biraħ nara li l-Luke Shaw jilaħet left center back fuq il-naħa ta' Salah, ġifiri. Naħseb jina u kol kienet daqxej deċizjoni riskjuża mill-coach Ruben Amorim. Jina da Luke Shaw għal-kem huwa wieħed mill-players favoriti tiegħu naħseb jina li wasal żmienu li jekk ħanibqgħu nilagħbu bit-tlieta wara fuq in-naħa tax-Xelluk ikun hemm plejer aħjar, jien qed nistenna li jidħol ma jdumx Lisandro Martinez biex jilgħab hemmhekk għax naħseb li Luke Shaw żmienu mal-Manchester United ħabba l-inġeris li kellu kontinwament naħsibx li għadu jista' jilgħab jekk iridu nagħmlu l-passi l fuq nerġgħu il-Manchester United naħseb Luke Shaw ma naħsibx li għandu jkun parti sfortunatament mill-iskwadra, volja nerġa' ngħid huwa plejer tajab ħafna, ma l-injuries u anke s-saleta wkoll tiegħu dara. Mela, Roberto, għajmulna punti tattiċi s-segwaċi tagħna, jiena wkoll għandi xi ħaġa xi ngħidlek. Mela, ħanibdew fuq din ta' Ekitike. Inti fil-ferma tiegħek li kont flok slot. L-ewwel nett kif kont tuża l-Ekitike l-bieraħ u t-tielet kif kont tibda fuq quddiem? Jina kifet l-ewwel u Ekitike huwa akkwis ġdid bħalma huwa Isaac, però rnexxielu jsib il-forma mill-ewwel, ġifieri da l-ewwel logħbi bda jiskurja għaldaqstant ma kellux għalfejn għala mit-tim għalkemm ovvjament xtrajt striker dak il-prezz enormi ma jfissirx li da għandu garanzija li ħajlab bil-fors fl-aħħar mill-aħħar anke Ekitike kellu prezz sostanzjali, ġifieri ma nxtarax b'20 miljun, nxtara b'ħafna iktar. U barra minn hekk beda jrendi, allura jiena naħseb li kien ikun ideali jibqa' jilgħab bih u l-Isaac jibda jinkludih bil-mod gradwalment sakemm ovvjament ikunu l-attakkanti titolari. Jiena kif qed l-ewwel, ġifieri Liverpool bħalissa għandhom problema fuq il-fullbacks. Għax ir-right back Frimpong mill-lider ma konvinċix l-slot u ovvjament għadu qed jipprova jfittex ir-replacement f'dik il-pożizzjoni. Fuq ix-Xelluk Kerkes kif qal Alan mhux qiegħed inform, Robertson qisu f'daqqa waħda ma jridx jaf bih mill-bidu u hemmhekk ovvjament inti meta tilgħab bil-4-2-3-1 jew 4-3 il-fullbacks huma il-make or break tas-sistema għalfejn għax bl-overlapping joħolqulek it-2v1 mal-linja. Issa jekk daw mhux isiru għax il-fullbacks jew għadhom mhumiex komdi fil-pożizzjoni jew qegħdin out of form. Mela inti s-sistema diġà ħadibda zoppa. U hemm il-problema l-oħra mbagħad li plejer bħal Salah l-istess mhux qiegħed fil-forma. Jiena żgħarda ngħid li Nalla jkun Gakpo ħafna midrabi. Naħseb ikun wieħed mill-aqwa plejers li jkollhom il-Liverpool għalkemm ifalla ħafna chances, però jiskurja ħafna goals deċiżivi u dejjem ikun in the right position at the right moment. Chiesa naħseb bil-block li qed jilgħab ħaqqu jibda għax qed ikun influenti meta jidħol bħala sostitut. U ovvjament plejer bħal Wirtz li l-price tag tiegħu hija waħda sostanzjali allura l-pressure ħadd tkun hemm. Naħseb li irid jiġi utilizzat b'mod aħjar. Però ma jfissirx li għandu jibda. Għax jekk għadu ma darax is-sistema u ma darax il-sħabu, ovvjament dan bħall-istess bħal medna l-Isaac irid isib postu gradwalment. Minna ħal Roberto, jiena xtaqt nitkellem miegħek ukoll rigward l-għażla li jagħmel Amorim fejn jidħol l-attakk illi beda b'Mason Mount, Mbeumo u Cunha u ħalla żewġ attakkanti ħansuħolhom hekk dirwolo bħal Benjamin Sesko u Joshua Zirkzee inizjalment fuq il-bank tas-sostituti. X'kellu f'rasu Amorim b'din il-mossa fil-ferma tiegħek u kif eventwalment il-ground taħraġhom?
Mela, jien kifet l-ewwel bil-players li għażel Amorim ipprefera jkollu players ta' moviment milli target players. U naħseb li dik ovvjament toħloq diffikultà mal-player bħal Van Dijk li l-età naħseb li issa tagħmel l-effett tagħha. 33. Eżatt. Għax ovvjament jekk ikollok players li huma ta' moviment huma fast, huwa aktar diffiċli biex timmarkom milli jkollok player li huwa target player bħal Sesko. Sesko b'kull rispett jiġifieri bl-istess argument ta' Isaac kemm ilu li ngħaqad ma' United mhux li jagħmel xi affarijiet kbar. Jiġifieri għad irid isib postu, għad irid isib il-forma, tilab il-Ġermanja għal tilab fil-lig Ingliż hemm baħar jaqsam u kemm Wirtz it-tnejn li huma ġej mill-Bundesliga. Marka, Robert, infatti Amorim qal li u qed jipprova ma it comes at a cost u li jipprova jakkwista players li huma Premier League proven. Jiena nemmen li kien hemm strikers ġifieri li Ruben Amorim xtaq li jkunu flok Sesko żgur. Anka fil-midfield ukoll il-braħ ukoll ħansemmi l-midfield xin inqala Casemiro daħal Ugarte u mbagħad ovvjament il-Liverpool daħal Chiesa hemmhekk dak il-ħin ħaduna letteralment ġifieri kemm tlifna l-midfield Chiesa beda jagħmilna ħsara. Ġifieri dik forsi Amorim naħseb għandu raġun qed jipprova jmur at a cost li ħallas iktar imma jmur għal dawn il-players li diġà għandhom l-esperjenza fil-Premier League bħal huma Cunha u Mbeumo, pereżempju. Però ma jfissirx li għax inti tieħu player mill-Premier League jfisser li ħajrnex. Jiġifieri Bħal Kerkes pereżempju kien ġej minn żewġ staġuni. eżatt, jiġifieri ħanajdlek kull acquist ġej minn fejn ġej huwa Pandora's box. Issa ovvjament jekk ikun ġej mill-istess kampjonat għandek il-vantaġġ li player ma jiġi qed jadatta ruħu għal-livell tal-kampjonat x'ikun diġà lab fih, però ma jfissirx li ħajrnexxi. Però naħseb maneġġar sorry naqbes naqa' fuq Isaac naħseb jiena li għamel ma nafx dik li ħin minnhom u kien b'xi strike jidilli għalan li għamel għax hu ħadtuh deadline day mhux biex fis-sens orajt issa jgħadda fuq xahar minn deadline day ġifieri u l-abdar tejn man-nazzjonal ukoll imma naħseb li forsi seta' taffettwa ta' xanka rajna l-wissa li s'issa għadu ma derx anke ma' Newcastle qabbes fuq plejer ieħor li għamel l-istess atteġġjament bħal Isaac. Ġifieri dik forsi tista' tgħin ukoll li United ħanejdlek jiena mill-esperjenza tiegħi Klot qisu qed jilgħab football manager. Rajt ġifieri. Xtara plejer u b'mod awtomatiku tafgħu fl-starting 11, irrispettivament jekk dara xi sistema, jekk huwiex inform, eċċetera, eċċetera. Ovvjament, il-pressjoni ħad tkun hemm għax dawn nefqu balla flus. Ġifieri kemm ma nafx kemm ħadu 100 u ma nafx kemm. Immaġina ħadu dal-plejer u jispiċċa. Għala Isaac 150 miljun mela hija 150 miljun. Xaġek, Jekk it-tuġa san iċċekkjahom. Iġvida anka l-owners tal-Liverpool jekk daw jonfqu daw il-flejes fuq plejer u jispiċċa bil-qiegħda ħajmorru isma' inti x'inhi tagħmel? Infaq dawk il-flejes kollha biex ġibt plejer u tpoġġih bil-qiegħda, allura l-pressjoni ħadd tkun hemm. L-Arsenal ukoll velet il-ewwel hemm Big Gyökeres. Għalija mill-11 tal-Arsenal bħalissa Gyökeres l-inqas wieħed imma xorta kif qed ngħid jilgħab il-Gyökeres jħallilek il-Trossard il-Martinelli bil-qiegħda biex jilagħbu xorta. Le, ma ħanejdlek. Isaac ħaduh madwar 130 miljun sterlina fil-waqt li Wirtz madwar 116 miljun Ingliżi. Ħanejdilkom ħaġa, issa coach f'dik ċirkostanzi għandu żewġ options. Jew jimxi skont il-plejer li qed f'inform, però ovvjament il-plejer li nafaq ħafna fuq u li diġà kellu ħafna pressure fuq u ħajkompli jżidu l-pressure. Jew inkella iwebbes rasu jibqa' jilgħab il-plejer għax ovvjament hemm il-price tag influenti sakemm dal-plejer xi darba jsib il-forma. Però ovvjament it comes at a cost tal-fej għax jekk plejer mhux itirrendilek it-tim ħajbati. Fuq Roberto, inkopri fuq għablek tajt għal slot, infatti fuq Wirtz beda jilagħbu
għax 2-3-1 fin-nofs ta' 3 meta ma bedix jaqbad art fejn tafaw mal-left. Li hu mhux il-pożizzjoni tiegħu, u baqa' jilagħbu jippruva lemmu law. Mhux hekk. Le, però irridu nifhmu li anka fid-dressing room mela inti kellek tim rebaħ il-lig. All right? Nefqu daw il-flejjes kollha. Mela diġà inti anke l-armonija li kellek fit-tim da ma jfissirx li għax ġib plejer ħajintegra ruħu mal-bqija tad-dressing room. Tittara l-karattru li għandhom il-plejers. Rajt jiena lek bdejt bil-frażi never change a winning team għalfejn. Jekk inti kellek tim li kważi tiffunzjona b'mod perfett, mhux nibdel nofsu. Bħal ma għamlu n-Napli pereżempju, n-Napli mhux qed jaqbdu art l-istess. Kemm u l-Lukka u l-Hojlund mhux qed jaqbdu art, jiena garanzija tintikom kont dal-aħħar staġun tiegħu man-Napli ma mhux ħanaqleb fuq dak l-argument iżda dak għal darb'oħra. All right? Jekk inti slot ħoloq magna kważi perfetta l-istaġun li għadda, naħseb dan huwa evidenti għal kulħadd. All right, kull ma kellu jagħmel ovvjament replacement tal-Alex Arnold iddeċida li jitlaq u forsi jagħmel wieħed jew tnejn l-iktar irtokki. Jiena li kien għalija kont naħseb għal difensur tal-livell ta' Van Dijk biex nibda bil-mod nirreplacejah. All right. U jekk forsi kellu xi problemi ma' Luis Diaz, kien isib replacement ta' Luis Diaz. wkoll. Iva, all right. U ma kontx immur għal dawk il-flejjes kollha għalfejn. X'kellu f'moħħu da li jiddomina d-dinja f'daqqa waħda għax iddomina l-kampjonat Ingliż iż-żul li għadda. All right. Ġvida, immaġina inti bnejt dar, all right, għandek id-dar kollox perfett, u f'daqqa waħda tiddeċidi li tella 4 sulari oħra, ma tqgħod taqla kollox dak li kellek perfett biex ikollok l-istruttura b'saħħitha biex tiflaħ is-sulari hemm fuq. U x'ħajiġri ħajibda joħroġ dak il-crack hemmhekk u dak il-crack hemmhekk. U fottejt kollox bil-Malti u l-istess ħaġa għamel slot. Jien li kont floku kifet right back, center back li eventwalment jirreplace għal Van Dijk in the long term u forsi jekk kellu xi problema ma' Luis Diaz jew bid-disgrazzja li saħħet il-Jota kien jixtri attakkanti jew winger. To be honest, sakka left back għax is-sena l-oħra Robertson kien battana qara ma nafx kisu x'kien ġralu. Li dis-sena qiegħed ħafna ħjar jiġifieri, issa jew għandu l-competition jew għax. Ma ħanejdlek għalan, jiena taf kif nimxi għax ħedimna fl-imkien jiena u inti. Robertson huwa plejer tal-klabb. All right, dara kemm ilu mal-Liverpool. Li inti da mela tak staġun, rebaħt il-lig bih, u f'daqqa waħda tfajtu bil-qiegħda biex laqas tikkalkulah. Li tinneħħih anzi, li tibbijaw għax kien sejjem Atletico Madrid. Biss biex ta' kemm riedu. Anka l-kumplament tad-dressing room mhix ħelti dik għalfejn għax da jisek inti l-players disposable daqshekk he's not in your good books anymore mela armi. M'għandix nambih żjed dal-plejer jilleha mhux hekk l-affarijiet. Huwa plejer tal-klabb da, ara kemm il-sena Issa tefgħu assistant captain jiġifieri. Ma ħanejdlek coach jiena da ħadd ma kien jaf bih slot. GM u kulħadd beda jgħid li ovvjament mhux ħajjagħmel dak li jagħmel Klopp. Mar kontra l-opinjoni ta' kulħadd u d-domina li jkun naħseb repu b'mod meritat ħafna meritat, però faċli jitlef id-dressing room. Jiena naħseb li Liverpool waħda mill-problemi li hemm hija dressing room. All right? Għax mhumiex it-tim li kienu s-sena l-oħra, anke l-mod kif jippressaw kif qalala l-ewwel. M'hemmx dik il-ħeġġa, m'hemmx dik il-motivazzjoni, u dik hija turija li jisma' hemm xi ħaġa ħażina. U da anke pereżempju bħala Isaac u Wirtz miljuni kbar ma nimmaġinax li ġew hemmhekk bit-10 euros is-siegħa min jaf x'paga għandhom. Mela immaġina intilek hemm mal-klabb, jiġi plejer dan nefqu 130 miljun fuqu u għandu d-doppju tiegħek paga. Ma sibx li ħatibqa' motivatu? Mela, għax il-ħin skada tista' tgħid kemm naqra messaġġ finali nirċevejna
minant Glenna Bela li jgħidilna il-biraħ Kunja kien part importanti ħafna mir-rebħa tal-United u għed mill-iktar players ħadem fil-ground ma waqafx minuta u għamel ħafna dirty work b'shielding perfect. Player ma jiddejqa xej bil-ballun saqajh u kien jaf x'inhu jagħmel. Mela, l-ewwel qed nixtieq nirringrazzja sew lilek Roberto kif ukoll lil Brady u l-Lalan tal-interventi tagħhom fil-programm tal-lejla. Grazzi kbira wkoll tmur l-sponsors tagħna li qegħdin taraw ukoll fil-grafika importanti illi tużaw is-servizzi tagħhom għax indirettament tkun qegħdin tgħinu l-Kamra Sportiva tkompli tella programmi ta' livell. Dan il-programm minn hawn ftit ieħor ser ikun ukoll disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna għal daqstant tinsewx tidħlu hemm tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut illi aħna noħorġu tista' tgħid ta' kuljum. Infakkarkom ukoll li din il-ġimgħa ser ikollna żewġ programmi oħra apparti il-programm li qegħdin taraw bħalissa forsi nagħtu naqra daqqatajn x'inhuma. L-4 fit-8 ħajkollna x-xandira rekordjata tal-programm Formula Predictor miegħi huma Wayne Mikallef. Il-ħamis fit-8 u mbagħad ikollna il-xandira rekordjata tal-programm Id-Bassir fejn matulu ukoll ser jiddebutta l-akwist il-ġdid tal-Kamra Sportiva Dylan Tedesco. Infakrukom ukoll li aġġornamenti mill-grounds ser ikollna ukoll hekk fit-tmiem ġimgħa jirritorna il-Kampjonat Premier u ukoll nhar il-ħamis jekk ma jinqala xejn se nżommukom ukoll aġġornati fuq il-logħba bejn Hamrun Spartans u Lozen mill-UEFA Conference League l-ewwel logħba tal-fażi tal-gruppi illi tim Malti sejra ġewwa pajjiżna. Nawguraw ukoll il-Hamrun Spartans kull suċċess f'din il-logħba. Botta risposta jirritorna l-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin fejn se nkunu qegħdin niddiskutu l-ewwel qed ħanagħtu ħarsa lejn il-programm jaħraq li ser ikollna fit-tmiem il-ġimgħa mill-kampjonat jew Health Premier League kif ukoll nipprevedu l-programm tal-10 ġurnata li se jkollna f'nofs il-ġimgħa u mis-serja Taljana ħaniddiskutu Napoli Inter. Stedinna lin-Napoli Club Malta u lill-Inter Club Malta dan il-programm nisperaw li iż-żewġ klabs ituna risposta pożittiva u jibatulna il-xi ħadd għal dan il-programm. Sakemm nerġgħu niltaqgħu. Mela, Jaf nhar it-tnejn ikollna ndiskutu tkeċċija ta' Igor Tudor. Eżatt, dika mbagħad ukoll nistgħu nħallu anke f'idejk Roberto biex tagħmlilna reel bħalma għamiltilna l-bieraħ reel immar tajjeb ħafna ippermettulu wkoll nirringrazzjakom talli qed issegwu ir-reels kollha li qed intellaw b'mod konsistenti qed ikollna 1500 view, 2000 view voldiri ta' dawn il-videos il-qosra u wkoll sinjali dan il-prodott ġdid li l-Kamra Sportiva qed tittella matul dan l-istaġun qed jintlaqa wkoll bi profitt. Mela, sakemm jien nerġa' narakom l-erba' għall-Formula Predictor. Aħna nerġgħu niltaqgħu b'botta u risposta nhar it-tnejn li ġej. Antonello Bela jagħtikom il-kumplament tas-serata tajba, il-lejl it-tajjeb u l-lejla tinsewx. Se joħorġu aġġornamenti tal-Jubilee Cup, ir-riżultati kollha li kellna fit-tmiem il-ġimgħa fuq il-paġna kif ukoll il-kampjonat taż-żgħażagħ illi kompla din il-ġimgħa voldiri x-xif tal-Kamra Sportiva l-lejla għadu ma spiċċax. Ibqgħu segwuna mill-bqija issa il-lejl it-tajjeb u ħudu ħsieb.